Ġie ffirmat ftehim li permezz tiegħu ġew estiżi s-servizzi li qiegħda toffri dar il-kantoniera f'Darpawdex fil-qasam tas-saħħa mentali. Fi qbil l-awtorità ta' Djar għaddiet lill-Ministeru għal Għawdex din id-dar b'titolu ta' kera, post li qed iħalli marka importanti fil-komunità Awċija. Il-Ministeru għal Għawdex qiegħed ukoll jidħol fi ftehim mal-Malta Trust Foundation sabiex tkompli tmexxi din id-dar f'kollaborazzjoni mal-Mental Health Association Gozo. Min-naħa tagħha l-President Emeritu Mary Louise Colejro Preka u l-President ta' Malta Trust Foundation sostnit li dan il-proġett li beda 3 snin ilu kien wieħed ta' suċċess u ħalla impatt fost bosta oqsma saħansitra dak ekonomiku. L-opportunità għal żgħażagħ Ħawċin li issa jistgħu kolli Għawdex biex jiġu u jaħdmu u jimxu fil-karriera professjoni tagħhom ġewwa permezz ta' servizzi li aħna qegħdin nagħtu. Il-Ministru Rodrik Galdes qal li permezz tas-sapport u t-taħriġ li tagħti din id-dar din is-sena kienu madwar 27 persuna li nataw lajnuna u għamlu l-kambjament meħtieġ fil-ħajja tagħhom u għalhekk reġgħu daħlu lura fil-komunità. U bekk mhux biss intejbu l-kwalità tal-ħajja ta' dawn il-persuni imma nagħtu tama ġdida permezz ta' din il-kollaborazzjoni bejn l-Istat, l-NGOs u anka il-persuni fih dan il-komunità tal-Darpawdex biex bekk dawn il-persuni jgħixu ħajja ta' dinjità. Il-Ministru Clint Camilleri saħaq li sa minn meta fetħet il-bibin tagħha din id-dar lura fl-2021 numru ta' persuni rrikorrew għas-servizzi mogħtija fil-waqt il-gvernijiet jifhem li hawn ħtieġa għal dawn is-servizzi u għalhekk u kommess li jkompli jsaħħaħ u jsostni dawn is-servizzi soċjali imma aktar minn hekk jassigura li dawn ikunu disponibbli għal kulħadd.